38 sena ilu, pajjiżna għażel li ma jibqax jiddependi mill-barrani u ltaqa' mad-destin tiegħu. Għal sekli sħaħ pajjiżna nħakem minn ġens wara l-ieħor. Din il-gżira ċkejkna iżda pożizzjoni strateġika fil-qalba tal-Mediterran kienet dejjem imfittxija mill-baħħara tal-Lvant bħal Feniċi għal prinċpijiet tal-Ewropa li kienu l-kavallieri għal ħakkiema Ingliżi li tul is-seklu 19 u sa nofs is-seklu 20 iddominaw id-dinja. It-triq għal 31 ta' Marzu 1979 ma kienx triq faċli. Ir-rieda u d-determinazzjoni tal-Gvern Malti ta' dak iż-żmien immexxi mill-Perit Dom Mintoff waslet għal ftehim importanti mal-Gvern Ingliż biex Malta ma tibqax tintuża bħala bażi militari. Mintoff iben Kok li kien iservi lil membri tar-Royal Navy żviluppa viżjoni ta' pajjiż li wara mijiet ta' snin sa fl-aħħar kellu jkun ħieles mill-madmad tal-barrani. Uħud iddubitaw mill-viżjoni ta' Mintoff għax għalihom l-Ingliżi kienu kollox. Kienu dawk li jisqu jitimgħu lill-familji tagħhom, iżda Mintoff kien konvint li l-pajjiż iqum fuq saqajh u jiżviluppa ekonomikament u politikament. Il-pass kruċjali kien seħħ fl-1972 meta il-Gvern Malti u dak Ingliż iffirmaw ftehim li permezz tiegħu Malta ma kinitx ser tibqa' tintuża bħala bażi militari. Ftehim li fisser li mhux biss Malta kienet se tinħall minn kull rabta mal-qawwiet Ingliżi imma wkoll li ma kinitx ser tibqa' tiddependi fuqhom. Il-ftehim intemm eżattament fil-31 ta' Marzu 1979 lejl li Dom Mintoff u l-poplu Malti u Għawċi kien ilu jistenna. Għalhekk għamilnieh aħna dal-appuntament mad-destin. Għalhekk għalina is-sena 1979 u l-31 ta' Marzu f'nofs il-lejl tkun l-ikbar festa li ħattrat Malta. Dakinhar f'ċerimonja emozzjonanti għall-aħħar darba niżlet il-bandiera Brittanika u telet dik Maltija, simbolu li issa l-poplu Malti wara sekli maħkum mill-barrani ħafideh id-destin tiegħu. Kien temp xitwi li ma qatax qalb dawk li marru għaċ-ċerimonja biex ikunu protagonisti f'okkażjoni li ħolmu dwarha ħajjithom kollha. Oħrajn osservaw mument storiku ieħor, it-tluq tal-HMS London, l-aħħar bastiment militari Ingliż. Minn hemm beda jinkiteb kapitlu ġdid li ssawwar fit-38 sena ta' ħelsien, kapitlu ta' Malta ħilsa, indipendenti, neutrali u pont ta' paċi fil-Mediterran. Malta għad tkun tista' tagħti sema għal paċi u l-ġid fid-dinja. Hekk kienet tajt il-viżjoni ta' Dom Mintoff missier Malta ħilsa.